2000 professjonisti ffirmaw petizzjoni tal-Unjoni Maltija l-għalliema li titlob għal inqas dowmin fis-smigħ ta' każi fil-qrati. Petizzjoni li se tkun ippreżentata lill-Prim Ministru, lill-Kap tal-Oppożizzjoni u lill-Ministru għall-Ġustizzja. Quddiem il-qorti l-President tal-Unjoni Maltija l-għalliema Kevin Bonello qal li l-Unjoni ħadet dan il-pass wara l-każ tal-LSA Karin Merċieqa. LSA li ma nstabitx ħatja ta' abbuż u li se titlef il-bidu tas-sena skolastika x'id-deċiżjoni tal-appell kienet posposta għall-bidu tas-sena d-dieħla. Dan 5 snin wara li tresqet quddiem il-qorti ta' Għawdex għall-ewwel darba. Bonello qal li l-każ ta' Karin Merċieqa huwa simili għal dak li ċittadini oħra jkollhom jgħaddu minnu. Żied jgħid li lan tal-petizzjoni u biss biex toħloq kuxjenza fost il-politiċi u jifhmu dak li jkollhom iħabbtu wiċċhom persuni li jkollhom xi każ il-qorti. Qal li l-każ ta' Karin Merċieqa ma kienx l-unika wieħed imma l-Unjon segwit żewġ każi simili li t-tnejn kienu karatterizzati minn dowmien. Il-petizzjoni qed titlob biex titkompla riforma fil-qrati fost oħrajn billi jkun hemm ħin stipulat biex jinstemaw każijiet sensittivi b'tali mod li dan il-ħin ma jkunx ta' detriment għall-familja, għall-karriera jew ir-reputazzjoni tagħha.